Mill-15 sal-24 ta' Novembru qed tittella l-14 l-edizzjoni tal-Festival Ziguzajk. Dan il-festival ju magħruf bħala l-Festival Ewlieni għat-tfal u żgħażagħ jaqgħad flimkien artisti lokali u internazzjonali biex jippreżentaw sfin, mużika, arti viżiva u reċti. Ziguzajk ta' din is-sena se jwassal biex it-tfal jesploraw stejjer kulturali, spettakli umoristiċi u mimlijin azzjoni u biex irawmu l-kurzità u l-iżvilupp emozjonali. Flimkien mal-ispettakli Ziguzajk joffri wkoll workshops interattivi biex it-tfal jitalmu tekniċi kreattivi ġodda bħal fotografija u jaħdmu t-tafal. Dawn il-workshops jinkoraġixxu l-espressjoni tal-individwu u jifmu aktar fil-profond kif l-arti tista' tbiddel l-esperjenzi ta' kuljum. Din is-sena Ziguzajk se jimxi wkoll lejn għawdex bi spettakli fi skejjel lokali li jrawmu l-kreattività u r-riflessjoni fl-udjenzi ta' etajiet żgħar. Id-direttur tal-Festival Ziguzajk Marta Vella qalet li lan ta' dan il-festival u li tkattar l-immaġinazzjoni tal-imħuħ ta' tfal b'esperjenzi diversi. Għal din l-14 edizzjoni tal-Festival ta' Ziguzajk għandna programm imbżewwa ħafna avvenimenti sbieħ xejn inqas minn 15 avveniment differenti fil-verità. Għandna xi ħaġa għal kulħadd, jiġifieri għandna ġeneri differenti. Dr. Lidja Bela li l-patruna ta' Ziguzajk qalet li dan iservi ta' pjattaforma tfal u żgħażagħ li jagħtihom spazju biex jesprimu lilhom infushom, jirriflettu dwar l-emozzjonijiet tagħhom waqt li jitalmu perspettivi ġodda. Il-ħaġa sabiħa li hemm din is-sena il-fatt li se nkunu qegħdin nagħtu wkoll il-possibilità illi tfal u żgħażagħ meta jipparteċipaw fil-workshops mhux biss jiddevertu u jieħdu pjaċir, iżda wkoll jibnu l-ħiliet tagħhom biex ikunu aktar empatiċi u wkoll jaċċettaw id-diversità u jkollhom ħiliet naturalment għall-futur tagħhom u għall-personalità u l-karattru tagħhom. Iċ-ċerman eżekuttiv tal-Fondazzjoni Kreattività Rupert Ċafaj qal li l-impenn tal-Fondazzjoni u li twassal festival li jirrifletti l-importanza tal-kreattività fil-ħajja ta' kuljum.